Bernard Gregg żelaq fin-niexef fid-dokument tal-costings li ħareġ fl-aħħar jumejn tal-kampanja elettorali fejn diġà tefgħu il-vot tagħhom eluf ta' persuni. Fost l-oħrajn Bernard Gregg saħansitra żbalja fi stima li ta' għad tkabbir fil-prodott domestiku gross għas-sena li għaddiet fejn tenna li dan kien ta' 5.9%. Dan għalkemm fil-bidu ta' dan ix-xahar l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wera kif is-sena l-oħra fil-fatt l-ekonomija kibret b'9.4%, 3.5% iżjed minn dak imniżżel fid-dokument tal-Partit Nazzjonalista. Dan ifisser li l-istimi ekonomiċi tal-Partit Nazzjonalista huma bbażati fuq valur inizjali li huwa żbaljat totalment. Dan fil-waqt li anke dwar figuri li huma diġà magħrufa pubblikament, Bernard Gregg kien żbaljat. L-istess costings fid-dokument il-ġdid jidher biċ-ċar li ma jirreġux, hekk kif fil-waqt li tul il-kampanja huwa reħiela jwiegħed bosta affarijiet bħal estensjoni tal-port tal-Imġar permezz ta' reklamazzjoni tal-art, skejjel u sptarijiet u vapuri ġodda l-Għawdex, l-infiq totali qed jgħid li ser ikun ta' 1.9 biljun euro. Dan meta trek l-estrem minn nifsu, Gregg stess stmaħ li ser jiswa 2.8 biljun euro. Dan ifisser li din l-istima tal-ispiża lokali lanqas biss tkopri l-proġett ta' tram kollu. Hawnhekk id-dokument tal-costing stess jitfa' dubji fuq kemm il-Partit Nazzjonalista huwa ċert bil-proġett ta' trek l-estrem. Hekk kif l-istess dokument ġdid f'paġna 23 juri kif saħansitra l-Partit Nazzjonalista għadu m'għamilx studju dwar kemm dan il-proġett huwa fattibbli. Bis-suppost viżjoni ta' Bernard Gregg tiswa 6 biljun euro u bidħul tal-Gvern stmat li ser jiżdied bi 2.7 biljun euro, id-dejn nazzjonali taħt Gvern Nazzjonalista ser jiżdied bi 3 biljun euro fuq 5 snin. Din hija garanzija ċerta li taħt Gvern Nazzjonalista is-suppost viżjoni ta' Bernard Gregg titfa' lil pajjiżna lura fejn kien taħt Gonzi PN fi proċedura ta' deficit eċċessiv.